Maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista. Għal donazzjoni ta' 15 euro, ċempel fuq 517-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, ċempel fuq 518-2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, ċempel fuq 519-2060. Tista' tibgħat SMS b'donazzjoni ta' 6.99 € fuq in-numru 5061-8900 jew donazzjoni permezz tal-BOV app fuq in-numru 7987-0017. F'isem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi.